F'Ottubru li għadda ħaddiema ta' Ministeru f'Malta modifikaw il-paġna ta' Wikipedia tal-membru parlamentari Ewropew Pieter Omtzigt, il-politiku Olandiż li huwa voċiferu kontra l-Gvern Laburista Malti. F'intervista lil ġurnal Olandiż, Omtzigt jiddikjara li minn investigazzjoni li għamel sab li xi ħadd biddel l-informazzjoni fuq il-paġna tiegħu ta' Facebook, dan bl-iskop li jiġi attakkat. Eventualment sar magħruf li l-modifika saret minn IP address irreġistrat f'Ministeru Malti, jiġifieri li ħaddiema jew uffiċjali ta' Ministeru mhux identifikat użaw computers u l-internet tal-Ministeru biex jattakkawh. Fl-intervista Omtzigt iddikjara wkoll li l-Gvern Malti ħallas aġenzija Ingliża li tispeċjalizza fir-relazzjonijiet pubbliċi biex tikkuntattjah wara li talab investigazzjoni indipendenti dwar l-assassinju tal-ġurnalista Daphne Caruana Galizia. Pieter Omtzigt li kien parti minn żewġ delegazzjonijiet li żaru pajjiżna biex investigaw ir-Rule of Law f'Malta jgħid li l-attitudni ostili mill-Gvern Malti ma waqfitx hawn. L-aktar missjoni riċenti kienet ftit ġimgħat ilu. Fl-intervista lill-ġurnal Olandiż, Omtzigt jiddikjara li din il-missjoni f'Malta kienet waħda mill-itqal biċċiet ta' xogħol li kellu jagħmel matul il-karriera tiegħu. F'Malta kont il-ħin kollu taħt sorveljanza tal-Pulizija għal Omtzigt li jinnota li l-attakki fuqhom mill-Gvern Laburista żdiedu meta ntażel biex imexxi din id-delegazzjoni. Fakkar ukoll kif Keith Schembri, l-ex Chief of Staff ta' Muscat u li issa jinsab investigat bħala parti mill-investigazzjoni dwar l-assassinju tal-ġurnalista Daphne Caruana Galizia u Konrad Mizzi, irreżistew it-talbiet għar-riżenja meta fil-Panama Papers inkixfu li ħbew kumpaniji fil-Panama. Waqt li jikkundanna lill-Prim Ministru Joseph Muscat bħala bniedem poter esaġerat, Omtzigt jgħid li pajjiżna għadu dajjef quddiem il-korruzzjoni u l-ħassil ta' flus waqt li l-Gvern jinsisti li jbieħ il-passaporti lil persuni dubjużi. L-aġir tal-mexxej Laburista wassal biex l-MP Olandiż jitlob lill-Unjoni Ewropea biex tieħu sanzjonijiet drastiċi fuq Malta, xi ħaġa li l-Oppożizzjoni Nazzjonalista ma taqbilx magħha għax tiddikjara li ċ-ċittadini ġenwini f'Malta m'għandhomx ibatu għal dak li għamlu dawk f'Kastilja.